B'investiment ta' €900,000 se jiġi rriabilitat wied Ollieqa fil-Kappara, proġett li se jsir b'kollaborazzjoni bejn Transport Malta u l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. F'konferenza tal-aħbarijiet fuq is-sit intqal kif għal snin din iż-żona tħallit f'telqa u għalhekk meta l-Gvern wiegħed u wettaq il-proġett tal-Kappara Junction, issa kien imiss ir-rriabilitazzjoni ta' dan il-wied. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg sostna li dan il-proġett juri l-impenn tal-Gvern li jirriġenera żoni mitluqa u ta' rendikont tax-xogħlijiet li se jsiru f'dan il-wied. Hawnhekk allura x-xogħlijiet se jkunu primarjament ta' rikostruzzjoni u konservazzjoni tal-ħitan tas-sejjieħ u taħt is-supervizjoni tal-era jitneħħew l-ispeċi invażivi u jitħawlu iktar minn 5500 siġra u arbuxel illi huma indiġeni u allura adattati għall-post. Minnu nnifsu jkun spazju fejn ikun jista' jitgawda minn dawk illi jogħġobhom dan l-ispazju naturali. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia tenna li dan il-proġett huwa wieħed bżonn use, hekk kif il-wied huwa żona ta' konċentrazzjoni kbira ta' flora u fawna. Proġett huwa win-win kemm għaliex il-Kappara Junction saret kif ħabbar ukoll il-Ministru kollega tiegħi, imma wkoll talli sar dak il-proġett issa ħankunu qegħdin nirriabilitaw dan il-wied ta' warajna huwa wied li huwa speċjali ta' konservazzjoni huwa santwarju għall-asafar kif ukoll żona speċjali għall-ekoloġija tal-pajjiż. Intant il-manager ta' dan is-sit inkarigata minn Nature Trust sostniet li wied Ollieqa huwa d-dar naturali ta' bosta speċi protetti. Għandna ħafna mammiferi wkoll bħal anfut u xi nisra u l-ballottra u hekk. Għall-asafar importanti u designjat bħala bird sanctuary u għasafar bħal Peter Ross, bħal Merrill, l-asfur nazzjonali tagħna.